Dikjarazzjoni ċara mid-dekan tal-Fakultà tal-Liġi tal-Università ta' Malta dwar kif il-Partit Nazzjonalista qed jikser il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. F'artiklu fit-Times of Malta, il-professur Kevin Aquilina kiteb dwar skandlu pagi PN u qal li 70,000 euro li l-Partit Nazzjonalista ħassena l-oħra minn DB Group jew sussidjarji tiegħu huma donazzjoni. Innota kif il-Partit Nazzjonalista qed jgħid li dan kien sponsorship għal programmi u fid-dawl li MediaLink hija kumpanija tal-Partit Nazzjonalista, il-professur Aquilina kiteb kif din tikser artiklu 2 tal-liġi. Artiklu li jsemmi b'mod ċar il-kelma sponsorship. Din hija donazzjoni, irrispettivament jekk intużax biex jitħallsu produzzjonijiet tal-programmi jew spejjeż oħra. Kiteb Aquilina dwar każ fejn min tal-flus għal ċar li bihom tħallsu il-pagi tas-Segretarju Ġenerali u l-Kap Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Dan l-iskandlu rried li l-istess Partit Nazzjonalista, partikolarment il-kap tiegħu li nqabad kif kien hu li ħoloq din l-iskema. Għal-bidu kien qal li din ir-relazzjoni kummerċjali, iżda meta tad-DB qalu li ma ħadu xejn lura beda jingħad li dan hu sponsorship. Eventwalment il-Malta Today żvelat li l-invoices folots li kienu qed joħorġu bħala parti mill-iskema ħarġu fuq il-kumpanija Sky Gourmet u Malta Healthcare Caterers li tnejn inħolqu għal kuntratti pubbliċi u għalhekk m'għandhom bżonn l-ebda reklamar. Dan kompla jagħmilha ċara li din kienet qotja diretta. Iżda l-xieren ta' eluf tas-sena l-oħra ma kinux każ iżolat. Il-kulħadd kienet żvelat li fl-aħħar snin id-donazzjonijiet laħqu in-900,000 euro, xi ħaġa li Simon Busuttil prova jiġħad. Dr. Busuttil, tikkonferma ma li f'4 snin il-Partit Nazzjonalista ħa donazzjonijiet li kważi laħqu 900,000 euro u bażikament dan riklam ħareġ fuq il-bsiet senda li qatt ma der dan u l-kumpanija qatt ma ħadet xejn lura. Issa, dawn mhux donazzjonijiet, x'ma tikkonfermax? Ma nikkonfermax 900,000 assolutament, din hija invenzjoni tagħkom. Però hekk tard il-Malta Today irrapportat li min ra l-invoices sab li lotjiet kienu jlaħqu is-600,000 euro biex għal darb'oħra il-kap tal-Oppożizzjoni spiċċa mgiddeb.